Għexieren ta' ċiklisti nġabru flimkien biex frotta li ħadethom dawra ma' pajjiżna jinġabru flimkien u jiċċelebraw l-ewwel jum dinji tar-roti filwaqt li jfakru l-memorja ta' Zoran Pavlovic, il-vittma tal-inċident bir-rota fil-Kappara fl-ewwel jum ta' dan ix-xahar. L-appell ewlieni ta' dawk miġbura kien li jiżdied ir-rispett lejn dawk li jużaw ir-rota bħala mezz ta' trasport. Waqt li poġġew il-fjuri bis-swit rota li tpoġġiet fil-post tal-inċident, kienu bosta li qasmu l-ħsibijiet tagħhom kif mhux dejjem jiġu murija r-rispett mistħoq fit-toroq Maltin. Iżda kien hemm ukoll min kellu sentimenti pożittivi. Carmela Bela, konsulent fid-Dipartiment tal-Kura Intensiva fl-Isptar Mater Dei, staqar ma' News kif kemm ilu rirrikorra r-rota bħala l-mezz ta' trasport li bieħu wara x-xogħol sab bosta sewwieqa li rrispettaw il-preżenza tiegħu fit-triq. Mill-esperjenza tiegħi s'issa f'daw ix-xarejn li bdejt l-ibtar rota qed insib ħafna kooperazzjoni mis-sewwieqa tal-karozzi. Nis li jisuqu warajk minn ma jpaqbulek, nis jarawk li bess għax-xogħol ġifieri jafu li bħalhom inti miexi lejn ix-xogħol, qed tifranka karozza oħra, ġifieri tnaqqas fit-traffiku u jkun hemmhekk nies li jċedulek, nies li jħalluk tgħaddi, nies li ma jissikkawx. Intant, One News tkellem ma' Matt Farrugia, teżorier tal-Bicycle Group Malta, li spjega kif tul din il-ġimgħa kellhom laqgħa mal-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge li ddiskuta magħhom x'jista' jkun is-sem tagħhom fi ppjanar ta' proġetti infrastrutturali. U femmana u bil-pjaċir ngħid jiġifieri li assigurana li se jagħmel minn kollox biex nkunu nistgħu f'dawn il-pjanijiet bħal proġetti tal-Marsa u ta' Ħattart nkunu nistgħu ninkludu infrastruttura sikura u tajba mill-ewwel ħalli l-qudiem inċidenti bħal dawn ma jsirux. L-appell aħħari tas-Sur Farrugia kien wieħed. Dak li kull min jagħmel użu mit-toroq Maltin, inkluż iċ-ċiklisti, jaħdem favur vjaġġar iżjed sigur għal kulħadd. Min irid juża r-rota ħajkun jista' juża r-rota, min ikun ħajuża il-karozza għandu bżonn il-karozza jista' juża l-karozza tiegħu, juża l-karozza tiegħu b'mod sikur u biex nasal għall-punt li għadt qabel, l-awareness tiġi minn kulħadd. Tiġi minn dawk li tisuq il-karozza u minn dawk li tisuq ir-rota wkoll. Intant, waqt ir-rotta tagħhom, iċ-ċiklisti kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca li filwaqt li selmet il-memorja tal-vittma tal-inċident faħret l-inizjattiva tal-Bicycle Group Malta li qed ikunu l-leħen għal iżjed rispett fit-toroq.